Fil-waqt li l-ħidma fuq livell nazzjonali mis-se taqta' xejn, fi żmien illi ġej se tinżamm konferenza ġenerali tal-Partit Laburista kif jitlob l-istatut tal-partit li mistennija tkompli twitti triq għas-suċċess u l-implementazzjoni tal-manifest elettorali int Malta. Dan intqal mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'intervista fuq l-istazzjonijiet One. Illi tant ħdimna flimkien biex mhux biss fassalna l-manifest elettorali, mhux biss ħdimna f'kampanja biex ikkonvinċejna lil poplu jislifna mandat elettorali tant b'saħħtu, ir-raba mandat, ir-raba rebħa tal-Moviment Laburista Konsekuttiva, imissa wkoll li tlaqna mill-ewwel għall-implementazzjoni ta' dak il-programm għalhekk hija konferenza ġenerali importanti ħafna wkoll li se tkompli tiffoka fuq li int Malta, fuq li int żagħżugħ, int ħaddiem, inti self-employed, inti pensjonant, int min int Malta, int Għawdex u il-priorità huwa inti. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Abela ringrazzja lil mijiet ta' volontira li kienu parti minn din ir-raba rebħa elettorali konsekuttiva. Dan fil-waqt li qal kif miegħu għandu kabinett li joffri taħlita ta' ħiliet li ċertament se jsarfu f'ġid nazzjonali. Tim tajjeb ħafna li nista' naħdem bih, ħafna. Ġifieri kemm fil-formazzjoni tal-kabinett, il-Ministri, Segretarji Parlamentari, ankassa elu il-proċess tal-elezzjonijiet każwali, hemm tim b'saħħtu immens fil-dan il-grupp parlamentari u koll nħares il-qudiem issa wkoll illi tingħalaq il-parti tal-mekkaniżmu korrettorju, ġifieri hemmhekk xtaqt verament nagħti dan ir-ringrazzjament għax fl-aħħar mill-aħħar għandna l-iktar manifest elettorali ambizzjuż li qatt kellu moviment politiku. Dik hija ċara ħafna. U daqstant ieħor issa allura tkun b'saħħitha r-rata ta' twettieq. Mistoqsi dwar l-isfidi internazzjonali, il-Prim Ministru għal darb'oħra ta' garanzija ta' serħan il-moħħ dwar il-prezzijiet tal-gass u d-dawl li se jibqgħu stabbli l-istess kif kienu f'dawn l-aħħar 6 snin. Hawnhekk Dr. Abela qal li Malta tinsab fil-quċċata tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fejn tidħol ir-rata ta' tkabbir ekonomiku, il-ħolqien tal-ġid, il-proporzjon tad-dejn u l-maniġjar tiegħu. Dan is-serħan il-moħħ qed jassikura li l-familji jkunu jistgħu jippjanaw fit-tul u n-negozji jistgħu jinvestu fil-ħidma tagħhom. Il-Prim Ministru nota diversi proġetti li dan il-Gvern se jimplementa matul din il-leġislatura favur titjib tanġibli fil-ħajja tal-Maltin. Fost dawn hemm il-proġett tal-Msida Creek, ir-reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir u l-pjan Malta in Motion. Hawnhekk il-mexxej Laburista fakkar fil-manifest elettorali int Malta u fil-fatt li huwa msejjes fuq l-indiċi tal-benesseri li se jkun qed ikejjel is-suċċess mhux biss f'termini fiskali, iżda wkoll fit-titjib tanġibli fil-kwalità tal-ħajja.